U brabta ma dan is-suġġett magħna fl-istudio jenaqat il-Ministru għall-Ġustizzja, Dr. Jonathan Attard, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Rajna li l-Gvern issa qiegħed jeġixxi biex idaħħal anki standards ġodda fis-settur iżda l-bieraħ ukoll ħadtu azzjonijiet mill-att legali u anki amministrattivi. Forsi tispjega fil-qasir kif dan kollu jorbot flimkien. Il-Gvern ilu jaġixxi biex jolli l-standards f'kull settur pajjiżna u l-avviż legali li kienu ppubblikati llum huwa ħolq oħra minn katina ta' riformi li qed jitwettqu b'kuraġġ minn Gvern Laburista f'pajjiżna fejn se naraw illi dawk illi ma jridux jifhmu se jkollhom jifhmu. L-standards iridu jolew fl-interess ta' kull ċittadin. U dan tħabbar il-bieraħ f'konferenza tal-aħbarijiet illi matula wkoll il-Prim Ministru ta' dettalji dwar inkjesta amministrattiva illi aħna konna fir-responsabilità li nsejħu bħala grupp parlamentari mitluba mill-Prim Ministru l-inkjesta amministrattiva għaliex ġejna affaċċati b'sitwazzjoni fejn bl-aktar mod evidenti u bl-aktar mod ċar l-inkjesta maġisterjali komplet tiddilunga, komplet tittardja fil-konklużjoni tagħha għal daqstant ħassejna li huwa importanti li tweġibiet li ġustament il-poplu qed jagħmel jiġu imwieġbu. Għal daqstant fl-interess ta' trasparenza biex jiġi stabilit bl-aktar mod trasparenti kif mexa l-proċess biex jiġi stabilit ukoll ir-responsabilità li kien hemm u x'għandha responsabilità tinġar minn daw kollha li b'xi mod jew ieħor ikkontribwixxew fl-inċident li wassal għal traċedja li kien involut fiha John Paul Sofija, kif ukoll biex nistabbilixxu it-triq l qudiem għaliex aħna dejjem inħarsu l qudiem biex inkomplu ntejbu l-qafas regolatorju u l-liġijiet ta' pajjiżna. Terġa' ndur fuq il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Wara li segwejna dak is-servizz forsi anki xtaqtek tgħidilna x'inhuma r-reazzjonijiet tiegħek għal dak li għadna kif rajna. Jena fuq il-kredibilità ta' Jason Azzopardi nħalli l-poplu jiġġudika, però li huwa żgur huwa deplorabbli huwa kundannabbli l-attakk moqżis li għamel fil-konfront tal-prosekutur ewlieni f'pajjiżna l-Avukat Ġenerali, li jekk hemm il-darba l-Avukat Ġenerali għamlet rikors biex tistaqsi dwar id-dewmien, hija għamlet dak li huwa mistenni minnha, hija għamlet xogħla u mhux attakki jistħoqilha imma tifħir għal fatt illi għandna istituzzjoni illi qed tassumi r-responsabbiltajiet tagħha. Jiena kont ċar matul il-ġurnata fuq dan il-punt, jiena nibqa' skantat quddiem anke l-atteġġament tal-Partit Nazzjonalista tal-Aqda Repubblika illi dan huma l-establishment illi jiddefendu l-status quo. Dan huma n-nies illi jiddefendu l-kompjaċenza. Aħna, il-Partit Laburista, aħna l-Partit Laburista mill-Gvern niddefendu lill-poplu. Aħna niddefendu l-interess tal-ħaddiema li ċertament jixraqlhom aħjar. Dak għandu x'jaqsam anka mas-servizz mistenni tal-ġustizzja. U meta naraw sitwazzjoni fejn is-servizz mhux jilħaq l-aspettattiva tiegħu anke b'dan id-dewmien inaċċettabbli, aħna ħanibqgħu nitkellmu, aħna ħanibqgħu nwettqu riformi biex nassiguraw iva li l-poplu hemm barra jieħu dak li jistħoqlu. Servizz ta' ġustizzja effiċjenti u fl-aħħar mill-aħħar naraw li l-ġustizzja tkun qiegħda issir u fl-aħħar mill-aħħar issir ukoll fi żmien raġonevoli u nsaraħ moħħ kulħadd illi aħna ħanibqgħu għaddejjin resoluti fuq dan il-riformi bla preċedenti li wettaqna sfidi hemm ħafna fis-settur tal-ġustizzja, però nassigura l kulħadd li aħna konna, aħna għadna u aħna ħanibqgħu il-Gvern li jieħu deċiżjonijiet koraġġużi f'pajjiżna. Dr. Attard, grazzi tas-sem tiegħek matul dan il-bulletin ta' l-aħbarijiet.